Avveniment organizzat is-sibt filgħodu min-nisa Laburisti serva bħala pjattaforma ta' ideat li jistgħu jiffurmaw parti mill-ħidma politika futura tan-nisa. Il-President ta' Nisa Laburisti Nikita Lamango spjegat li l-isem Manifest Her jaqgħat il-kelma manifest mal-mara banċar li jiġu ċelebrati rwoli diversi tan-nisa fis-soċjetà u fl-istess ħin jinġabru l-aspirazzjonijiet tagħhom. Taħt saqaf wieħed illum kellna madwar 70 mara fejn flimkien tkellimna, ddiskutejna u ħorġna proposti illi ħankunu terresuhom lejn il-Partit Laburista fil-ġranet li ġejjin għaliex inħossu li għandna nkunu parti mill-konverzazzjoni u xar misbaħ milli fjum il-mara din l-okkażjoni ukoll nidejna xi ħaġa speċjali ħafna għalina rebranding wara diversi snin ta' Nisa Laburisti ħassejna wkoll inkomplu nġeddu bħala fera kif jagħmel il-Partit Laburista u diversi ferat oħra. Il-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras tenna li l-immaġni l-ġdida tal-logo tan-Nisa Laburisti hija sinjal ta' enerġija u impenn inġeddet. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Alex Aġur Saliba faħar kif l-enerġija tat-tim il-ġdid fih dan in-Nisa Laburisti qed jagħti spinta ġdida lill-partit filwaqt li enfasizza li minkejja l-avvanzi li saru fl-aħħar snin għad hemm diversi sfidi u diskussjonijiet diffiċli li jridu jitmexxew il qudiem. Diskors li spikka waqt l-avveniment kien tal-Aġent President Helena Dalli li saħqet fuq il-ħtieġa li n-nisa mhux biss jipparteċipaw fid-demokrazija, iżda jkunu wkoll fost dawk li jfassluha.